Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Ma ngħidilkomx kemm jinħerqan għal knockabout tal-lum. Illum fis-Qallija ħammur picnic. Picnic differenza f'nofs foresta mimlija siġar kbar mill-iktar antiki. U dan huwa picnic b'differenza f'nofs din il-foresta ħansib park ta' avventura fejn letteralment tista' titla' mas-siġar u timxi fl-arja. U għax picnic sabiħ li tkun f'kumpanija tajba, mhux ser inkun waħdi. Miegħi ser ikolli tifel li jafu kulħadd li bil-makjetti tiegħu flimkien ma' missieru seraħ l-up il-Maltin u l-Awċin. Ħajkollu wkoll miegħi tifla li għalkemm ta' età żgħira qiegħda tagħmel ħoss u differenza fid-dinja tal-moda. Ok, kollox jidher li les, sinjuri, biex nibdow mużika maestro. Sinjuri, nilqawkom għal knockabout tal-lum, knockabout vera speċjali għax mhux qiegħed waħdi, imma għandi miegħi lir-re tal-makjetti Lajden Aġuż. Kif int? All right. Mimli enerġija l-ġurnata? Mimli enerġija. Għall-avventura? Għall-avventura sabiħ. Mhux se tkun waħdek Lajden, miegħek ħajkolli lill-fashionista Francesca Rousey. Hello. Hey. High five. ħanejnek. Bossi sħana, Fran, jaqaw tiġa. Isma. Għanna bżon ħafna enerġija l-lum, Francesca, għax għanna avventura vera sabiħa preparata. Tlaqna? Ejja ħammurru. Tlaqna. Battitri għal Bosco di Santa Maria li jinsab f'Bukeri, fir-reġjun ta' Serakuza. Qed jistennina park ta' avventura għal pissiġar tal-Prinjol. Il-post perfett għal dawk li jħobbu n-natura u qegħdin ifittxu li għattaw ġurnata mimlija sport, divertiment u adrenalina. Mamma mija kemm hawn sabiħ. ħafna u sabiħ. Isma' jgħidli l-verità Lajden. Meta tħares il fuq, qed jirnexxielek tarhom it-tarf tas-siġar fejn jispiċċaw. Le, mhux eżatt. Le. Fran, ġieli ħlomt li tkun asfur. No. No, imma kieku kellek tkun asfur. Ittirsa fuq net tas-siġra u toqgħod fin-nofs. Fuq. Sa fuq net, tu mhux ovvja nitilgħu. Sa fuq net, inti ġieli mxejt fl-arja. Le. Qatt ma mxejt fl-arja? Ġieli ħlomt li ttir, Fran. Iva, illum ħanimxu fl-arja u kważi ħantiru wkoll. Nibdew l-avventura mill-ewwel ma nibdew iktar ħin u mela tlaqna. Ejja Fran, ħammorru ħanibdew. Good luck, ġbin, ħamilla good luck. Tina high five, qabel tmur. High five. High five, good luck. All right. Jgħidu li darbtejn siru tfal u jien ħan niċċaqlaq u ħammur ħdej zipline. Zipline unika l-Sqallija li qiegħda f'dan il-park. Għax il-kbar irridu jieħdu gost ukoll hux dal-piknik m'organizzajtux għat-tfal biss.
Din l-esperjenza ittik sensazzjoni mill-isbaħ. Waqt dan iż-zipline tgawdi veduti panoramiċi tal-Bosk ta' Santa Marija. Dan huwa l-itwal u l-ikbar zipline fi Sqallija, boli ta' 50 metru u tul ta' 130 metru. Wara li smajtu dawn in-numri żgur li taqblu miegħi li din iż-zipline ittik doża qawwija ta' adrenalina u jien lest tal-esperjenza tiegħi. Bomba! Ħaġa waħda ngħid wara li esperjenzaj dan iż-zipline, esperjenza li ma tinsiha qatt. Isa ħejs, issa x'nieħdu tal-gost. X'darlek Lajden bħalissa? Għand il-ġuħ. Għandek il-ġuħ għalek waqafna, għax issa sar nofsinhar. Kif spara l-ilma. Tafx nistawwedkom biss? Nistawwedkom li l-ġurnata da ma spiċċax u fadlinna ħafna iktar x'nieħdu gost. Mela fadlinna. Francesca, you started school, bdejt skola? Yes, right. Allura, Lajden, bdejt skola inti? Iva, bdejt. Kif sejjer? Il-ħbib kollha li kellek is-sena li għaddiet għadhom miegħek fl-istess klassi? Le, għandi tnej biss. Tnej biss li kien l-sena l-oħra. Francesca. mal-ħbib li gwartijaj. Dawk l-importanti li qegħdin hemmhekk il-ħbib il-kbar. U int Francesca kont eċitata l-ewwel ġurnata skola? Isma', għejd li naqra fil-għodu meta tkun l-iskola. Mill-ewwel tqum meta jdoq l-iżveljarin jew le? Iva, mill-ewwel tqum. Mill-ewwel? Ma nafx aħna smajnija differenti, u x'lajden. U aħna rajnija differenti. Għax bdiet torqod ftit fil-karozza, ux. Isma', qed jgħidu li l-kell dal-waqt ġej. Ġifieri aħrar nippreparaw ruħna biex nieklu. Sadattant lilkom nixtieq infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Fjord Vita fejn nixtieq naraw it-telespettaturi żgħar bl-uniformi tal-iskola. Ibatuli r-ritratti tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook awmbonici.tv. Fl-aħħar wasal l-ikel. Wow! Proset! Grazie! Grazie! Bon appetit, Francesca. Grazie. Buon appetit. Buon appetit. Isma, intom aħjar tibdew tiklu għax dak li kell ħajksa. Għandek il-furketta u s-sikina plajt. Għandek għawek għandek il-furketta u s-sikina. Mela, you can use those. Aħjar tibdew tiklu għax inkella jiksaħ. Jiena minn hawnhekk nixtieq ngħidilkom li għandna ftit rigali żgħar jistennukom grazzi għall-milk. Għalikom għandna għażla ta' snacks tal-ħalib kif ukoll taċ-ċikkulata biex issa meta tkun qegħdin id-dar tiftakru fina ta' knockabout. Nispera li mhux qed għax fadlinna x'nagħmlu. Fadlinna? Mela, inti orrajt biex inkomplu niddendlu nitilgħu maħbula? Jas. Mela tlaqnejja ħalli ma naħlux ħin. Knockabout, EFTG mixju plilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta.
Kordin 3 huwa l-aħħar sit megalitiku li fadlinna fiż-żona ta' Kordin. Il-fdalijiet megalitiċi li nsibu fil-Gżejjer Maltin imbnew fin-Neolitiku madwar is-sena 3800 qabel Kristu minn komunità ta' bdiewa. L-iskavar fis-sit ta' Kordin 3 bdew prinċiparjament f'nofs is-seklu 19. Sfortunatament matul it-tieni gwerra dinjija, is-sit ta' Kordin 3 ġarrab ħsarat irreparabbli. Fost il-karatteristiċi tal-istrutturi megalitiċi neolitiċi insibu toqob fil-ġenb f'diversi daħliet. Dawn it-toqob setgħu kienu jintużaw biex jintrabtu magħhom bibien biex jingħalqu partijiet mill-binja. F'Kordin 3 wieħed ma jistax ma jinnutax il-pavimentar taċ-ċangatura, art pavimentata li għadha magħna wara 5000 sena u li tifforma bitħa b'faċċata semiċirkulari li fiha kienu jinġabru n-nies. Karatteristika affaxxinanti f'Kordin 3 hija din il-ġebla maħduma ta' walija, oġġett b'diversi interpretazzjonijiet li jvarjaw mill-użu tagħha bħala meriss elaborat li kien jintuża ħin taż-żerrija għal xogħol tal-arti li jirrappreżenta bastiment tal-baħar. U evidenti li dan l-oġġett kellu sinifikat speċjali għax it-tip ta' ġebla li ntużat ma tinstabx f'din iż-żona. Dan ifisser li probabbilment dan l-oġġett kellu jinġar mijiet ta' metri fera fejn ma kien jeżisti l-ebda mezz ta' trasport. Jekk għandek 60 sena jew aktar u l-istorja hija l-qalbek, tista' żżur ħafna mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta bla ma tħallas xejn. U miegħek tista' tieħu żewġ titfal jew żgħażagħ li jidħlu b'xejn ukoll. Kull ma trid tagħmel hu li tapplika l-passaport tal-anzjani ta' Heritage Malta billi tmur fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tar-raħal tiegħek u tieħu miegħek il-karta tal-identità. Heritage Malta, parti minnha. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Illum fis-Qallija ħammur picnic. Picnic b'differenza f'nofs foresta mimlija siġar kbar mill-iktar antiki. U dan huwa picnic b'differenza f'nofs din il-foresta ħalsib park ta' avventura fejn letteralment tista' titla' mas-siġar u timxi fl-arja. Lajden u Franceska, il-betri ta'kom fiex waslet qabdet taqalek il-betri? Iva. Batteja. Etli U għetteja issa? Iva, nispera li mux għetteja x'fadlinna x'namlu. Fadlina? Mela, inti jorrajt biex nkomplu niddendlu nitilaw maħbula? Jaf. Mela tlaqnejja ħalli ma naħlu xejn. ċaqlaq Lajden, ċaqlaq Franceska, go! Meta kont tfal dejjem kont noħlom li xi darba jista' jkolli treehouse. Sfortunatament dil-ħolma qatt ma saret li realtà xi treehouse tiegħi qatt ma waslet. Illum għal Lajden u għal Franceska f'dan il-park m'għandniex treehouse waħda jew tnejn, imma impossibbli tot kemm il-treehouse hawn għalihom biex jilagħbu fihom.
Dan il-piknik avventurus ma organizzajtux bissa tfal u għajja ngħiduha kif inhi meta tkun f'post bħal dan tinsa kemm ikollok żmien u tkun trid tipprova tagħmel kollox. Fil-fatt ħanaqbad u ħanipprova nitla' ma' dik is-siġra araw. Jekk ħajrnexxieli nitla' jew ħaniqpa l-art. Ħanagħmel minn kollox biex jirnexxieli. Ejja nibdew. L-isfida hija li tarawni nitla' ma' din is-siġra taċ-ċipress. Tul is-siġra kollha issib numru ta' aċċessorji li jiffaċilitawlek ftit ħajtek biex tkun tista' titla' sa fuq nett, il-fuq kemm tista'. Hawnhekk hawn it-tradizzjoni li jekk tilħaq il-quċċata, iddoqq il-qampina. Naqja fuq ta' min nieħu selfie bil-kru kulħadd warajja x'taħsbu minn dal-għoli fejn qatt se nerġa' nkun f'dal-għoli. Ara fejn qegħdin. Hemm taħt ara tarawhom. Tlaqna ħaninżlu l-isfel. Alleluja, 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 alleluja. Ngħidlek il-verità. Ħsibt aktar diffiċli biex titla' u iktar faċli biex tinżel. Minn hemm u minn hawn tlajna, imma biex inżilna bdejt nibża nitlaq idejja u dik l-isbaħ parti. Issa jien naħsibt li għadhom imdendlin jew jippruvaw jibbilanċjaw, imma milli jidher sabu attività oħra xi jagħmlu. U fem laqja taw, ta' minna mela jien ukoll. Laqna. Lajdin u Franceska, x'ġurnata għamilna fl-imkien. Iva. Ħadd gost? ħafna. Ħadd gost? ħafna. Nerġgħu niġu? Iva. Il-ġimgħa d-dieħla? Iva. Il-ġimgħa d-dieħla mela naqbdu u nerġgħu niġu. Qabel ma nħallikom jien għandi ftit rigali żgħar għalikom. Biex issa meta toqgħdu taraw Knockabout il-ġimgħa d-dieħla tiftakru fina żgur, ħatieħdu magħkom Rogers Chips tomid differenti, ħataraw li ma toma l-iktar li toġobkom, u meta toqgħdu taraw Knockabout tiftakru fina. All right, thank you. Jien vera ħadd gost magħkom u nispera li nerġgħu niġu. Ciao, saħħiet. Ciao.
Ġurnata bħallum l-Aydun Francesca diffiċli ħafna biex jinsuha, però il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna llum spiċċa. Qabel ma nħallikom nsellmilkom infakkarkom li aħna u Flexis Fortify irridu narawkom attivi, irridu naraw ritratti tagħkom waqt li qed tagħmlu l-isport jew attività fiżika, dik il-mixja ta' filgħodu jew inkella dik il-mixja bil-kelb tagħkom. Ibatu li ritratt waqt li qegħdin tagħmlu l-attività fiżika u dak ir-ritratt grazzi għal Flexis Fortify jista' joħroġkom rebbieħa. Ibatuhom li permezz ta' Facebook u imbonnici.tv. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Saħħa! Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona At Continental Cars. Orienta.